Fi stqarrija l-10 għaqdiet non governattivi qalu li l-ufficcju tal-prim ministru għandu jiżgura li l-inkjesta li ħabbar li se jiftaħ dwar is-servizzi ta' detenzjoni tal-immigranti f'pajjiżna wara l-mewta tal-immigrant mill-Mali tkun tassew inkjesta indipendenti u effettiva. L-għaqdiet qalu li dak li joħroġ minn din l-inkjesta flimkien mar-rakkomandazzjonijiet li jkunu proposti għandhom isiru pubbliċi. L-istess għaqdiet qalu li l-ufficcju tal-Prim Ministru għandu jaġixxi b'mod deċiżiv u mingħajr telf ta' żmien biex ir-rakkomandazzjonijiet li jsiru fl-inkjesta jkunu implementati. Huma talbu wkoll issir reviżjoni tal-politika ta' detenzjoni mandatorja illi timxi biha Malta fil-konfront tal-immigranti irregolari meta dawn jaslu f'pajjiżna. L-istess għaqdiet fakru li pajjiżna huwa marbut li jiżgura illi kull persuna illi tiġi mċaħda mill-libertà tingħata kull protezzjoni minn tortura u krudeltà. L-10 għaqdiet non governattivi saħqu wkoll li kull falliment istituzzjonali fil-konfront tal-immigranti irregolari għandu jkun indirizzat bil-għan illi jkunu evitati vjolazzjonijiet oħra fil-futur.